Is-service huwa kollu tiegħek mulej, kollox idur miegħek mulej. Aħna mxenqin għalik mulej. Inti ċ-ċentru tal-ħajja tagħna mulej. U hekk kif aħna qegħdinaw il-lejla f'dan is-service, inwasslu din il-kelma mulej, nixtarruha, nixorbuha, niggranfaw magħha mulej. Aħna nedulek Spiritu Santu. Ejja. U għamel dak li trid. Kun liberu biex tagħmel dak li trid inti mulej. Inti taf kull wieħed u waħda li hawn ġew. Taf mulej biex ġejna bit-toqol tagħna dak li qed jinkwetana. Ġejna biex nifirħu bik mulej qatis. Sfidajna l-maltemp mulej. Ednaw. Għax int prezzjuż wisq mulej. U xejn u ħadd ma jżomna l-bot mill-preżenza tiegħek mulej. Għalhekk nirringrazzjawk u tistgħu tpoġġu bil-qiegħda l-aħwa. Issa li spiċċa s-sawm, it-talb, tafu li għaddejna minn xahar ta' talb u s-sawm kif nagħmlu kull sena. Nafu wkoll il-kelma li kellna mill-mulej kienet ta' stennija li l-mulej se jagħmel mor. Affarijiet kbar magħna din is-sena. Din hija l-kelma li ħarġet minn dak is-sawm li aħna minna. Kellimna lura l-mulej. U iktar u iktar ġej il-pastor lura llum Glorja l-mulej. Niftakru fih fit-talb tagħna ħalli jfittex jasal lura qawwu sħiħ. Ġej mimli daqs bajda kif tet il-kelma, b'rivelazzjonijiet u strateġiji kemm għandna l-xiex inħarsu l-qudiem l-aħwa. U għalhekk illum il-kelma li għandna hija ta' preparazzjoni. Hija waħda ta' inkoraġġiment, imma fl-istess ħin hija daqsxejn ta' tniggiża wkoll. Ela għaliex dak huwa l-mulej tagħna. Ma niġux hawn biex nintarxu aħna, niġu hawn biex nigżu ftit. Allura preparaw ruħkom l-aħwa, l-amijiet qed jikber, aħna qegħdin nippreparaw ruħna, imma hemm għadu li wkoll qed jipprepara ruħu, qed jagħmel manuvri kbar għalfejn biex jirreżisti dak li l-mulej qed jagħmel bina. Imma aħna ma nagħtuhx glorja billi ngħidu hekk, aħna just aware u nkunu preparati biex dak li jagħmel nissaħħu, ħanifqulu, nirreżistuh u nirbħulu f'isem Ġesu Kristu. Il-kelma li għandna llum l-aħwa hija biex nissaħħu. Hija check-up biex netek. Semmejta kreati mill-ġdid biex insaltnu ma' Kristu. Hemm skop fit-twelid mill-ġdid l-aħwa. Ejja mmorru fil-kelma nibdew biha l-ewwel. 2 Korintin 5:17. Ħanibdew li ħanamlu tip ta' check-up illum. Biex naraw aħna li ngħidu li aħna born again Christians, li aħna mweldin mill-ġdid, li aħna kreati mill-ġdid ta' ifmuha kelma kreati u bħalma qalu ta' qabli għal dawk li qegħdin hawn l-ewwel darba llum. Tibżawx, hekk għadkom ma tkomx, illum għandkom iċ-ċans kollu biex issiru kreaturi ġodda. U ħanfemkom xi ġifieri kreaturi ġodda. Mela, 2 Corinthians 5:17 jgħid meta wieħed jingħaqad ma' Kristu isir ħolqien ġdid. Jingħaqad ma' Kristu isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Il-qadim għadda. Meta aħna nesperjenzaw dil-ħaġa li kien qed itaqlek qabel, x'kont? Dak li kien idejqek, li kien ikissrek, li kien jasrek, għadda. Imma ħanaraw. Xiġifieri dawk li huma maqudin ma' Kristu. Ħanaqraħha bl-Amplified, illa għaliex ħafna għax born again, għax intqajt ma' Kristu. Skużi ta' hemm mod kif tintaqat ma' Kristu. Taf tkun a once in a time encounter daqshekk sir ta' Kristu. Verament is-salvazzjoni diki li inti tqajt ma' Kristu aċċettajtu f'ħajtek, imma mbagħad li inti tingħaqad fi Kristu biex inti terbaħ
Biex inti tkun rebbieħa, biex inti tkun il-Kristjan li irid, il-Kristjan li ma jwaqqalux wiċċu lill-Kristu. Li ngħidu li aħna Kristjani mbagħad nimxu u nkun ta' skandlu għal ħaddieħor. Għalhekk ħanitkellmu llum. Ħalli f'dan id-dlam, f'dawn il-persekuzzjonijiet li l-demonju qed iġibilna, inkunu nifilħulu u nkunu nistgħu nkissruh. Għax jekk ma nkunux Kristjani ta' vera, ma nisa nifqulu, ħajamel li jrid bina l-aħwa. U mhux żmien li ħajamel li jrid bina, qegħdin naraw li mhux qed jiċċajta. Dak li qed jipprova jagħmel, orrajt qed jurina li dak li qed nagħmlu fi Kristu qed jipprova jirreżistih. U jekk ma nkunux b'saħħitna, ma nista' naslu. Tajjeb li grazzi Mulej bħalma għalinna dak il-ħu li tela jedinna hawnhekk huna li dak li l-Mulej beda fina se jagħmlu. Verament. Imma dak min-naħa tal-Mulej. Imma sem min-naħa tagħna. Għax jiddependi hekk hux ħanorbtulu jdeħ il-Mulej. Mela bl-amplified ħalli nidħol iktar fiha fil-fond jgħidlek. Therefore, if any person, jien, intom, mux xavodri xie apostlu, xie profeta u xinu, jien u intom. Any person is engrafted taf xie ġifiri, imdaħħal, to plant firm li tgħidlek, imħawwal ġo xi ħaġa, engrafted, granfat, mdaħħal ġo xi ħaġa. Meta inti imħawla fis-sod, mhix just ħbatt miegħek u daqshekk. Ġejt intqajt ma' Kristu, missejt miegħu daqshekk. Imma issa tħalt fih. Iggranfajt. L-eruq tiegħi jiggranfaw ma' tiegħu u sirna ħaġa waħda. Establish firmly. Implant bħal meta tgħid attached, attakkat. Li int ma tinstax tinqala minn miegħu. Attrajtu pereżempju xi siġra tkun kbira matura, l-eru jidħlu f'xuxinek, ġili rajtu, li ma qastaqlaħħa b'xejn. Hekk irridu nkunu fi Kristu. Mela, if any person huwa engrafted bħalma qegħdin ngħidu in Christ the Messiah, he or she is a new creation. Jekk m'intix f'dal istat, issejjaħx lilek ħolqien ġdid. Ħanaraw għaliex. Ejjew naħduha bis-serjetà l-kelma. Hawnhekk ma qalx a casual encounter with Christ would make you a new creation. Maqut fi Kristu titkun. A new creature altogether. The old previous moral and spiritual condition has passed away. Meta inti tkun f'din il-pożizzjoni, maqut fi Kristu. Maqut fil-veru sens tal-kelma. Kont qabel. Il-morali tiegħek kif kont taħsibha, kif kont taġixxi, x'għamilt. U anke jekk spiritwali, jekk kontx Buddist, jekk kontx reliġjon oħra, x'inhi spiritwalment, spiċċa kollox qed jgħidlek fi Kristu. Spiċċa kollox has passed away. Mbagħad jgħidlek behold. Behold taf xi ġifieri. Impressjonanti vol diri. The fresh and new has come. Il-ġdid u l-frisk ġi. Għajdu li intom. Kemm hawn min iħossu ġdid u frisk fil-vera sens tal-kelma. Halleluja. Grazzi l-Mulej. Hekk irridu nkunu. Imma jekk maħniex hekk, għax rajt li kien hawn min mollix idejh. Taqtax qalbek. Għax din hija kelma li għallum propju tafu għalfej illa li il-Mulej qed jippreparana għal dak li ġej. Qegħdin naraw li meta l-aħwa qegħdin imorru jiġdu ikunu xhieda għal Kristu. Qed iqumu l-irwiefen. Ejjew inkunu preparati u b'saħħitna biżejjed. Ħalli ma nħalluhomx jalqunna ħalqna l-aħwa. Għandna dritt fi Kristu.
Aħna għandna dak li hu fuq kollox, ikbaru dak li hemm ġovina minn dak li hemm fid-dinja. Jagħmel x'jagħmel l-għadu, mihux se jalqinna ħalqna, imma irridu nkunu fi Kristu maqudin. U mbagħad l-għadu ikollu jitrijat u jkollu jitlaq. Jagħmel x'jagħmel ikollu jitlaq. Imma x'ġara fit-twelid mill-ġdid? Għalhekk iċ-check-up ġej, ħanibda b'daqsxejn bi ftit affarijiet li tafuhom, imma ħatiġu inse. U naraw x'kien dat twelid mill-ġdid. Għax ħafna born again Christian, kemm jadunna u daw il-born again, ma jaqqas jafu x'inhu ma jgħidu. Ħanedilkom u nfakkar lilkom u l-dawk li qegħdin jarawna fuq YouTube jew whatever, x'inhu it-twelid mill-ġdid. X'għamel dan Kristu għalina għalfejn aħna kontinwament irdu wasslu il-kelma tiegħu, għalfejn aħna nibqgħu nippersistu li nwassluh. X'inhi il-brainwashing li tedu li aħna għandna ħanedulkom issa. Mela, il-mument li rċivejna il-Ġesu Sid u Salvatur, Sid u Salvatur, emminu Sidi, m'għadniex tiegħi innifsi, sirt tiegħu Sidi. Dak li jgħid li rrid nagħmlu. U Salvatur tiegħi, dak li salvani, għax mingħajru m'hemmx salvazzjoni. M'hemm l-ebda triq oħra. Kull reliġjon li tgħid li hemm triqat oħra hija falsa. Għax Ġesu Kristu sidna huwa l-uniku Salvatur. Din hija l-kelma tal-mulej li aħna noqogħdu fuqha. U li hija l-verità. U li l-verità teħilsek. Li huwa Ġesu Kristu. Mela dik hija number one biex nibqgħu niftakruha. Il għaliex fil-persekuzzjoni irridu nibqgħu niftakruha li għandna Sid u għandna Salvatur li ħajħu ħsiebna. Il-persuna li konna mietet. Ejjew inkunu sgurdi, ċerti minna. Mietet, tallux l-għadu iġib kundanna bl-ebda mod fuq dak li kont jew xi gilt. Il għaliex il-moment li Kristu ġi f'ħajtek li kont spiċċa u mar, għamilt spiċċa. Dik hija weda tal-mulej li meta inti tafdaħ għas-salvazzjoni dak li kont toqgħodx tqisu iktar għax mar, miet. U irxu xtajna ma' Ġesu għal ħajja ġdida miegħu. Din ir-rikkezza ta' twelid mill-ġdid l-aħwa. Urdu nibqgħu niftakruha. Mela l-ġdida m'għandu jkollna xejn bħalma kienet il-qadima issa. Mela dak li kien fil-qadim ma jridx ikun fil-ġdid. Joġobna u ma joġobniex issa, għax hemm affarijiet li nħoddu pjaċir li ħlisna minnhom. Alright. Imma hemm affarijiet li joġbuni. U rrid nibqa' bihom. Imma m'hemmx kompromessi mal-mulej. Jew miegħu jew m'intix. Aħna bħala Kristjani li jenna ċertu żmien fil-mulej, nista' nissigura lil dawk li huma ġodda l-ewwel darba u dak li qegħdin jarawna. Li id-deċiżjoni li aħna ħadna li nagħtu ħajjitna kompletament il-mulej ma jiddispjaċina xejn. Għas-sekonda li sekonda, voldiri ejja u ħanamlulkom kuraġġ. Il għaliex fi Kristu dejjem hemm il-plus li inti increasing all the time. Alright, jiġi l-għadu għandna persekuzzjoni x'għandna nitkellem fuqha. Il-persekuzzjoni hija mal-pakkett. Għalinna Kristu bħal mamlu lilu ħajamlu lilna. Imma ħafna affarijiet sbieħ li saru fi Kristu li aħna kuntenti bihom u li huma worth it li tiġi dik il-persekuzzjoni. Għaliex? Għax hija meravilja li inti tara r-rebħa fi Kristu. Affarijiet li jkunu impossibbli tarhom isiru possibbli għax għandek il-Kristu. Allura dawk li jgħidu li nkunu qed nagħmlu xi brainwashing għax ngħidu li Kristu jaħlisna minn xi affarijiet, jew li aħna qed nikdbu b'xi kura u mhux kura, aħna ngħidu kura ma li huwa Ġesu Kristu.
Ġesu Kristu nnifsu, aħna ma nagħmlu xejn. Aqqas nistgħu nagħmlu xejn mingħajru aħna xejn. U li għamel għax jiġi f'ħajjitna u nħalluh jaħdem. Dak hu Ġesu. X'iżjed, dnubietna maħfura l-aħwa. U msamrin mas-salib tal-Karvarju, ma' Ġesu sostitut tagħna. Itwelet mill-ġdid, danu, mhijiex titlu. Ħadinna dnubietna kollha. Kollha huma x'inhuma. Kalvarju taf x'inhu? Il-Kalvarju. Fej Ġesu sidna niżel minn dak il-ġmiel ta' dik is-sema li kien fiha. Sar bniedem bħalna. U mhux biss niżel f'dak il-livell li miet salbuh mewta ta' kriminal, all right, biex lilna stajna ngawdu din il-ħajja li qegħdin ngawdu bħalissa aħna li qegħdin fih. U għalik li għadak ma tafux qed jgħidlek ejja. Ejja. Ismani, ilqani f'ħajtek. B'dak li għamilt jien lest li ndewqek il-ħajja u l-ħajja bl-abbundanza. Jekk inti nieqes minn xi ħaġa, jekk inti mdejja, imtaqqal, imkisser, imjassar, dak kollu ġej mid-demonju. Tgħallix il-min ibellalek li x-xitan ma jeżistix. Jeżisti u jeżisti bil-kbir. Imma għalhekk Ġesu mar il-Karvarju. Biex ġi sostitut tagħna għax kieku ma marxu il-Karvarju konna nduqu ħana. Żgur mhux forsi. Ġejna rikonċiljati ma'Alla. Issa edna fis-smewit ma' Kristu Ġesu. Rikonċiljati ma'Alla. Mela aħna twelidna bid-dnub tan-nisel. Kull min twieled bid-dnub tan-nisel. U ma kien hemm l-ebda tama li xi darba se jara wiċċ Alla. Għax kien hemm dak id-dnub li jagħmlu Adam u Eva fuqna. Dan id-dnub jitħassar biss meta il-kelma tal-Alla tiġi pritkata lilek, inti taċċetta, all right, u tħalli lil Ġesu jsir is-Sejt u s-Salvatur tiegħek. Bekk biss dak id-dnub jista' jeħilsek u bl-ebda xejn iktar. Għalhekk dak il-mument li aħna nagħmlu hekk, niġu rikonċiljati mal-Alla x'jiġifieri. Alla għandu familja. U aħna insiru parti minn dil-familja. Nistgħu nidħlu quddiem it-tron tiegħu, nistgħu nitolbuh u jtina dak li aħna nitolbuh. Insiru ħaġa waħda. Xi iktar minn hekk qegħdin fis-smewit ma' Kristu Ġesu. X'jiġifieri? Li huwa ħuna our brother. Għaw xaħat jixtieq għandu ħoħ kbiru qatt ma kellu. Dak il-big brother li inti tista' tieħu tannieqa minnu. Ħanadilkom ħolma aktar tard ta' din it-tannieqa. U għaw sal-aħħar. Għax vera bellezza. Mela, he's our big brother, all right? U qegħdin miegħu tafu fej. Innaħa tallem intalla l-missier. Mind-boggling. Maqba mija. Għalhekk qed nagħmlu check-up illum ta' falfej. Għax għandna bżonn. Alla volja għandna ħafna snin Kristjani, imma għandna bżonn. Iktar minn hekk għamilna wkoll werrita ta' Alla flimkien miegħu. Werrita ta' Alla! X'iżjed, Ġesu daħal f'ħajjitna ġi biex iħott xogħol ix-xitan li kien qed iżommna f'jasar fil-ħajja l-qadima. Ġi il-kelma tgħid, ġi biex iħott ix-xogħol tax-xitan. Kull ħaġa li hija makabra, kera, li Alla ma jridix hija tax-xitan, għax jew tal-Alla jew tax-xitan, m'hemm xejn tan-nofs. U ġi biex iħott dak li ġi jagħmel ix-xitan. X'iktar tagħna lura l-awtorità ta' Adam li ġiet mitlufa meta Adam isimgħu ċeda u wabda lil-għadu. Ġifieri. Iġifieri meta aħna nċedu għat-tentazzjoni l-aħwa, taf x'jiġifieri qed nobdu lil-għadu. It-tentazzjoni tiġi. Imma llum qed nissaħħu biex ma nċedux għaliha għat-tentazzjoni. Għax ix-xitan dak li jrid, meta aħna nċedu għat-tentazzjoni, għandu dritt jaħdem fil-ħajja tagħna.
Nistu mhux nagħmlu warfare, nistu mhux niddikjaraw. Għax jekk inċedulu f'xi ħaġa, ikollu dritt, ikollu is-seta li jħallina mjassrin. Mela, noqogħdu attenti, għax dik l-awtorità, all-right, tkun tagħna hekk kemm il-darba aħna ma nċedux għal dak li huwa jrid, għal dak li jġibilna. Ġesu fl-aħħar nett ħallas prezz għoli ħafna għal fidwa tiegħek u tiegħi. Prezz għoli ħafna biex aħna llum qegħdin komdi hawn ġew. Ma switch ċuċata ta' bil-Malti. Ġesu tbiċċer fuq is-salib biex jienu u intom kollha qegħdin hawn nisimgħu l-kelma tal-Alla, nissaħħu, nintemaw. Għandna tama li dlam kemm hemm dlam minn barra, imma aħna se nibqu sħaħ. Għax dak huwa il-messaġġ tal-lum. Kif se nibqu sħaħ fil-persekuzzjoni. Biex int u jien insiru kreazzjoni ġodda. Mela, kreaturi ġodda qed naraw mhix ġast lakemm ngħidu we are born again. Dan kollu sewa l-Kristu ħafna biex aħna qegħdin f'din il-pożizzjoni. Sewa mela bħala knisja aktar u aktar, din il-knisja mbirka li qegħdin fiha aħna. Iktar u iktar qegħdin fl-spotlight. Il għaliex dak li hu ta' Kristu, dak li hu veru, ma nux niddejqu nedu ħana. Allura, joġobhom u ma joġobhomx, in-nies tad-dinja imma ħneduh. Ħattu xejn mu se jwaqqafna, imma irridu nkunu f'pożizzjoni li nistgħu nagħmluha din il-ħaġa. Ġesu għamilha bil-ferħ din il-ħaġa bħalma tedinna Hebrews 12:2 għax kien qed jara. All right, xi ħaġa, ried saltna. Ried saltna. U jridna parti minna din is-saltna. Imma ħafna drabi x'jiġri. Inkunu parti mill-Knisja. Imma maħniex parti mis-saltna. U aħna ma rridux inkunu hekk. Parti mill-Knisja u maħniex parti mis-saltna. Biex naħdmu u nservu lil-mulej, għax wara kollox dak huwa l-iskop, ħalli s-saltna talla tikber. Ħalli nisir u nieħdu kemm nifilħu nies minn taħt idej ix-xitan. Ma nħallux erwieħ jaqgħu taħt il-ħakma tad-demonju. Fisem Ġesu Kristu nitlob li għajnej omja jinfetħu għal dan il-kliem. Ġesu dan irid ikabbar is-saltna tiegħu biex is-saltna tad-dlamijiet tiġi fix-xejn. Għalhekk irridu dan il-kelma tal-lum biex tissudana f'din il-ħaġa. Għaliex qed netek imma? Għaliex ħolqien ġdid irid ikollok qalb ġdida. Kumpanija ġdida. Prinċipji ġodda. Ma tistax inti tgħix fis-saltna bil-prinċipji li tad-dinja li tħadden id-dinja. Qalbek ibsa li ma tirċievi xejn. U tippretendi li inti qed tgħix fis-saltna? Ma tgħix fis-saltna, ma taħdimx. Taf se jiġri. Ħataħdem kontrik. Illa għaliex ħatistragilja, ħatipprova tara dak li qed iweddek il-mulej u ma tarax. U taf min jeħel? Il-mulej. Ara kemm qed inkunu Kristjani ta' eżempju ħażin. Issa, iktar minn hekk, x'ġara wkoll? Li għad li bqajna ta' statura l-istess. Iktar għana minn barra bqajna l-istess. Imma taf fil-verità xi jkun ġara. Miraklu. Il-miraklu ta' twelid mill-ġdid. Ġara miraklu fik. Tiġix tgħid li jiena m'iniex kapaċi nirreżisti d-nubta? Għax inkella ngħidlek ma sarx miraklu fik allura. Ħatibqa' tipprova int li ma jistax ikun li kieku nippruvaw aħna.
Il-mulej Ġesu ma kellux għalfej imut. U jitfa l-Ispirtu Santu fina biex aħna nkunu soldati ta' vera, kristjani ta' vera. Tiġi tentazzjoni, żgur li tiġi. Anki ma' Kristu ġi. Imma għanna għawa fina biżejjed biex aħna nedula? Le. Ejja u nkunu sinċiri l-ħwa. Ejja nifqu nkunu kristjani ta' parsi. Ejja nifqu mill-artifiċjalità. Maħniex f'dak iż-żmien. Maħniex f'dak iż-żmien. Spiċċa żmien ta' tarix, issa żmien ta' tniggis ħalli nqumu qawma minn hemm. U raħdmu u nġibu glorja l-Alla għax inkella ħanibqu staġnati. Li ma jistax ikun. Għanna xogħol x'namlu, il-mulej qiegħed fil-qrib. Qed naraw madwarna x'inhu jiġri. Ma jistax ikun u iktar minn hekk ħanibqu Kristjani defeated Christians. Maħna ħanamlu xejn. U l-għadu taf x'inhu jagħmel jorok idejh. Ejju immorru koll is-sintnej. Issa. Koll is-sintnej minn 6 sa 10. Mulej Ġesu. Nirringrazzjawk ta' din il-preżenza ħelwa tiegħek, mulej. Vers 6 jgħid intom il-qajtu lil Kristu Ġesu l-mulej. Ejxu mela maqudin miegħu kif ġiġarajna. Issa, x'ħan għamlu? Irregola ħajtek miegħu. Niżlu l-eruq tagħkom fih bħalma rajna. Voldri hemm x'tagħmel il-ħajja sħiħa fil-mulej għax din jisimha il-milja tal-ħajja fi Kristu. Għax hemm il-milja f'Ġesu, hemm kollox f'Ġesu. Jekk immorru vers 3 sa nkomplu għadi, ara xedinna vers 3 iktar il-fuq. Fih f'Ġesu hemm moħbija teżori. It-teżori kollha tal-erf u x-xjenza. Fih hemm moħbija. Mela mhumiex daqshekk evidenti, huma moħbija, titfittixhom, tinżel fil-font għalihom. Il-milja li inti tkun sħiħ fi Kristu mhijiex daqshekk evidenti u awtomatika. U jtijilek, imma titħaffer għaliha bħal meta jkollok teżor u inti tittamlu x'imkien sejf. L-ewwel tħaffer għalih, issibu, u mbagħad tħossok sħiħa, kompluta, serħana għax taf li qiegħed hemm. Imma l-ewwel dan it-teżor tfittxu. Mela f'dak li hemm fi Kristu t-teżor, irridu nagħmlu xi ħaġa. Inniżlu l-eruq tagħna, nibnu ħajjitna fuq u nirregolaw ħajjitna fuq, mhux u irrid idur ma' ħajjitna. Ħajti tibqa l-istess bħalma kienet. U mbagħad nara fejn se ndaħlu l-Ġesu fil-ħajja l-ġdida, mhux hekk. Mhux hekk, irid isir kollox hu. U ħajti ddur miegħu. Nirranġa u nirregola ħajti fejn mhux qiegħed sew kif irid hu. Hekk biex naraw il-milja, hekk biex insiru sħaħ. Għax inkella se nibqgħu difiti, ix-xitan se jibqa' jagħmel li jrid bina. Mela, issaħħu fil-fidi. Kif tallimtu u qegħdin nitalmu. U ntlew bil-gratitudni. U żgur li nitlew bil-gratitudni. Għadna kemm rajna x'għamel għalina l-mulej Ġesu. Ejja ma ninsew qatt għax il-gratitudni tiftħinna ukoll hija ċavetta għar-riżultati tat-talb tagħna l-aħwa. Taf li meta nirringrazzjaw il-mulej, għalhekk irridu nissaħħu fil-fidi, meta nirringrazzjaw il-mulej ta' dak li nkunu diġà tlabnieh u ta' dak li nkunu diġà għandna fil-ħajja tagħna, nkunu qed niftħu ċavetta biex naraw dak li m'għandniex. Hekk taħdem il-fidi, dawk huma l-prinċipji u ma noqgħodux ngħidu għax ma toġobnix u għax tqila wis u għax tajjini dil ħaġa, dawk huma l-prinċipji. Thanksgiving, il-gratitudni għaw, għetilek ara, tamlek sħiħa. Isu li ħadd ma jassarkom filosofiji u klim arri u firaħ isimu skont dak li hu ġej mill-bnedmin.
Mela jien noqogħdu attenti. X'aħna nisimgħu tagħmel bnedmin? Ejjew noqogħdu attenti x'nisimgħu fuq il-medja fl-aħbarijiet biex jaljenawna u jdawru dak li jusow f'gideb u f'erq biex jidher sabiħ. Jekk titta fil-verità mingħajr erq edawn. Għax dak u li jridilna l-ġid bla erq. Jekk titta fil-verità edaw u qed jedilek. Toqgħodx fuq li qed il-bniedem, jew għall-inqas hekk ħatisma' x'qed jgħid il-bniedem. Iċċekkja li dak li qed jgħid jaqbel ma dak li jgħid Alla. U jekk ma jaqbilx ma dak li jgħid Alla, barra armieħ. Jekk tittaraw ċalla xi darba, il-bqija mur gawdi x-xitan. U wara taħseb li x-xitan ħad gawdi jkun hemm xi life miegħu ta'. Oqgħod taħseb hekk. Ix-xitan u hemm qawl bil-Malti mhux hekk jgħidu ix-xitan l-ewwel jamik. U mbagħad joqgħod idoq it-trombetta bik. U x'jagħmel iktar? U jaħmik ukoll. Voldiri, ma tantx huwa ta' min joqgħod jiftaħlu l-bieb id-demonju. Plus li meta ngħidu l-infern l-aħwa huwa l-kull min qed jisma'. Taf x'inhi apparti t-turment. Imma l-ikbar turment hu li m'hemmx Alla. Il-bot mill-preżenza t'Alla. Aħna li aħna Kristjani, grazzi mulej, għal xiex nixxenqu. Għal preżenza t'Alla kontinwament. Jekk għandek il-preżenza t'Alla għandek kollox, għandek il-ferħ, għandek is-slim, għandek il-barka. Immaġina eternità mingħajr il-preżenza t'Alla. Mhux wertit li tneħħi dak kollu li għandek għal preżenza fl-eternità ma' Alla. X'hemm li jkompara ma' dak li hu t'Alla? Xejn. Xejn. Mela, qisu li ħadd ma jassarkom filosofija u kliem qarriq u firaq skont dak li hu ġej mill-bnedmin, skont il-prinċipji tad-dinja u mhux ta' Kristu. Mela kienu ma tad-dinja mhumiex ta' Kristu. Jew tad-dinja jew ta' Kristu. Deċiżjoni. Jew ħanannaq, jew ħaniggranfa ma dak li hu ta' Kristu, jew inkella ma tad-dinja. Tiġix taħseb li ħajkollok both worlds. Ma jistax ikun. U nemmen li kull min ipprova jgħix ħajja doppja jaf x'qed ngħid. Il għaliex ħaġa riskantament dak li hu ħażin ikaxkrek imbagħad. Dak li hu tad-dinja jirbaħ fuq dak li hu ta' Kristu. Taf għaliex? Mhux għax Kristu mhux b'saħħtu ta'. Il għaliex jekk inti titbiet, jekk inti ma tiftaħlux qalbek lil Kristu, jekk inti tibqa' tkun a second hand Christian, id-demonju jqarraq bik u jibqa' sakemm ikaxkrek għad-dinja. Kien hawn ħafna min ipprova jkollu the best of both worlds, imma finalment jitkaxkar. Għax jekk verament ma jkollokx il-Kristu, taf x'ikun qed jiġri. F'Revelazzjoni jgħidlek 3 il-vers eżatt ma nafx għandu kun 20. Li Ġesu jedinna aħjar taħraq u jew kiesa. Imma jekk tkun biret, voldiri biret int hemm u law u tipprova tilab lem u tilab law, jinnobsqok. Ma jrix dak il-kwalità dak it-tip ta' Kristjani il-mulej Ġesu. U x-xitan jarafhom daw it-tip ta' Kristjani u jkaxkarhom miegħu. Jekk ma tkunx b'saħħtek biżejjed, ix-xitan nikaxkrek. Il għaliex jippressa sakemm fl-aħħar u taf fejn jattakka il-moħħ. U l-moħħ sa ċertu limit jista' jasal. Għalhekk għandna l-Ispirtu Santu aħna biex iqawwina. Għax għandna bżonn qawwa saħħa sopranaturali biex aħna niġġieldu dak li hu tad-dinja. Mela hawnhekk qegħdin naraw l-aħwa li fih fi Kristu vers 9 tammar il-milja sħiħa tad-divinità taf xi ġifieri. Id-divinità il-Missier li benu l-Ispirtu Santu.
fih ħaġa waħda. U intom maqudin fih, kif intom jekk tkunu vera maqudin fih, kif qegħdin ngħidu, għandkom sem minn din il-milja li hu r-ras tal-prinċipati u s-setat kollha. Voldiri għandek il-missier, għandek l-iben u għandek l-Ispirtu Santu. Dak il-missier ħanin li forsi qatt ma kellek, dak il-missier li jekk forsi tara d-dinja kontrik, taf li tista' tidħol għandu u jħobbok u dak li m'għandekx ħajatijulek, dak il-missier li forsi tixtieq li jfiżdek. Għandek dak it-tip ta' missier li jekk forsi ħutek ma japprezzawkx u japprezzak fid-dwejja jifmek. Għandek dal-missier. Għandna l-Ġesu li huwa ħuna l-kbir, the big brother, lest biex jiddefendina. Dak li jifronta sidru għalina. U għandna l-Ispirtu Santu li huwa our best friend. L-Ispirtu Santu li huwa il-ħabib tagħna, li huwa dak li jikkonfortana, dak li jagħtina l-counseling. Ma xitet iktar. Din hija l-milja fi Kristu. Iġifieri li aħna lesti ara li inti tkun komplut, li inti fornut, furnish dak kollu li hu neċessarju għas-salvazzjoni. Issa s-salvazzjoni hija l-wirt fi Kristu. Oraj, ħajja li neħtieġu fi Kristu. Mela hemmhekk rajna għamilna suq sameri ta' x'inhi it-twelit mill-ġdid, kif għandna nkunu fi Kristu, preparati għalih. Imma ejjew marru ġagbu. Li kieku semmek biss, tajjeb, il għaliex blankwiet. Tajna ħajjitna l-mulej u plain sailing. Imma ejjew marru ġagbu. Ġagbu wieħed. Vers 2. Ħuti. Oddu kollox b'ferħ. Meta tħabtu wiċkom ma' kull xorta ta' tiġrib. Għax għandkom tkunu tafu li t-tiġrib tal-fidi ta'kom inissa l-sabar. Ħallu s-sabar ikollu l-milja tiegħu fikom biex tkunu perfetti u sħaħ bla ma jonqoskom xejn. Mela hawnhekk qed jgħid, issa li aħna mweldin mill-ġdid, issa li ma jonqosna xejn fi Kristu. Qed jgħidilna ukoll li bħala ħolqien ġdid u rrid ngħix fis-saltna, nistenna li se jkolli kull xorta ta' tiġrib, vera? Esperjenzajtu kull xorta ta' tiġrib? Għanara. Il-kelma ħajja, ekku. Mela kull xorta ta' tiġrib u iktar minn hekk irdu nifirħu. Għaliex irridu nifirħu? Hawnhekk qed jgħid biex ma jonqosni xejn, irrid l-ewwel inħabba twiċċi mat-tiġrib. U mbagħad ikun ma jonqosni xejn. Ħafna drabi aħna nħarsu lejn nies Alla. Nies, ma nafx issegwux il-Christian TV u anke madwarna aħna għandna ħafna nies kbar Alla li naraw l-anointing fuqhom, naraw kemm il-mulej jaħdem f'ħajjithom, naraw il-manifestazzjoni tal-Ispirtu Santu, naraw testimonjanzi sbieħ ta' mirakli ħajjin waqt is-services u dawn huma vera. Għax narawhom bajnejna. Li ma nkunux nafu aħna minn xi xaddew dawn in-nies. Biex qegħdin f'dik il-pożizzjoni. Għalhekk qed jgħidilna hawnhekk hija neċessarja li aħna ngħaddu minnhom għax biex aħna niġu f'livell li joġob lil Alla. Irridu nissaħħu fil-fidi. Għax mingħajr il-fidi ma nistgħux noġbuh lil Alla, anzi impossibbli. Allura dawn il-persekuzzjonijiet, dawn it-tiġrib li aħna naraw ma' wiċċna kuljum huma neċessarji. Ma jfissirx li nibqu hemm, ifisser Ġesu jgħidilna li hemm ir-rebħa għax hu rebaħ id-dinja, allura aħna miegħu nerbħula wkoll. Imma
Imma ma nistawx inkunu f'pożizzjoni u nippretendu li nerbħu lid-dinja f'pożizzjoni li ma noġbux il-Alla. Għaxak ma jkollniex fidi, qegħdin f'pożizzjoni li maħniex noġbu lill-Alla. U waraw kemm hija importanti li wieħed joġob lill-Alla. U meta noġbu lill-Alla, tafu x'inhi? Ħanaraw ir-riżultat ta' dak li qegħdin nitolbu. Ta' dawk li rridu fil-ħajja tagħna. Il għaliex il-persekuzzjonijiet u dak li aħna għandna bżonn itaqluna. U jekk ma jkunux b'saħħitna, jekk ma nkunux b'dil identità li aħna qegħdin ngħidu għaliex qed netek. Il għaliex ħafna Kristjani l-aħwa tismaħu, igergru, ħafna Kristjani il-ħin kollu jagħtu glorja d-dimonju mhux għax iridu ta'. Imma x'tismagħhom jgħidulek taf kif oppressani x-xitan, taf kif qed idejjaqni, ta' ma jħallini xkwieta u depression tila u oppressjoni nieżla. U dwejja din hija realtà. Maħniex inġibu glorja l-Alla ħanoqogħdu sejrin hekk. Hawnhekk qed jedin nesma' l-persekuzzjoni ġejja, imma jiena tajtkom issa mezz u kif, prinċipi kif intom tiffaċċjawha. Dak huwa l-Kristjan. Għax il-persekuzzjoni qiegħda fil-pakkett. M'hemmx tagħmel. Imma ejjew inqawwu qalbna għaliex il-mulej Ġesu. Irridna nissaħħu għax hemm bżonn li aħna da mhux għalina. Hemm bżonn li nġibu iktar nies fis-saltna u jekk ma nkunux b'saħħitna ma sejjer nexxinna ħajjisraqhom id-demonju. Allura hemm bżonn li aħna nissaħħu kontrih. Għax hu qed jaħdem u qed jaħdem sew. Waħda mill-affarijiet li meta qrajt il-ktib ta' John Ramirez, dak li kien ex-satanist, u prattikament jikxef kollox dana, kif kienu jaġixxu fis-satanizmu. Waħda mill-affarijiet, meta kienu jiġu kontra l-Kristjani, kienet li jibqu jippersistu dawn il-ħafna dimoni u spirti li jibatu, għaliex għax jafu li l-Kristjani jiddajfu. Mhumiex persistenti. Għalhekk xi kultant jibqa' jafas b'dak li jġib. Turment, xi marda forsi ma tfiqx malaj, xi relazzjoni li tibda ta' sejra mill-ħażen għall-ar. Għax huma jippersisti. Ma jaqtax qalbu xogħlu jagħmlu sew. Imma l-Kristjan li għandu il-dak li hu akbar minnu minn dak li hemm fid-dinja, allura ħanaqta' qalbi. Imma tiġri l-aħwa. Allura hawnhekk ġagbu qed jgħidilna issa minn vers 6 mela jekk inti tinsab u jonqsok l-erf għax qiegħed f'xi sitwazzjoni ma taf se taqbad tagħmel, għandu jitlob lill-Alla li jagħti lil kulħadd bidu miftuħa bla ma jċanfar il-ħadd u jagħtihulu. Mela jekk għaddejja minn xi saram, jekk għaddej minn xi inkwiet, qed jgħidlek x'għandek tagħmel. Itlob lill-erf lill-Alla ħajagħtik deċiżjoni, ħajgħinek. Volderi, ixini, qed jgħidlek Alla jgħinek, itik dak li għandek bżonn, ħajitlob bil-fidi. Għaliex bil-fidi? Għax int se titlob u ħajkun hemm ħin li ma taqlax mal-ewwel. Allura jitlob bil-fidi. Taqtax qalbek Volderi. Itlob bil-fidi. Bla ma jitħasseb xejn. Bla ma jitħasseb xejn, għax min jitħasseb taf xi ikun jixbaħ lil mewġ tal-baħar imqanqal u mqalleb bir-riħ. Bniedem bħal dan m'għandux jistenna li se jaqla xi ħaġa mingħand il-mulej. U bniedem mifxul fih innifsu mhuwiex żgur mit-triq li jażel. U ħafna Kristjani dawk huma. Born again? Ma naħsibx. Għax hekk sar il-miraklu fija. Mhux suppost inkun mifxula u mhux suppost nibda nitqalleb lemmu law ma nafx ħanaqbad nagħmel. Imma ħafna drabi naqgħu fiha. U mhijiex nifhimha il għaliex ġili għaddejt minna jien ukoll. Xi kultant tant tkun jibsa ċirkostanza li għal ħares ma tkunx kelma bħal di.
li kontinwament hawnhekk tismaħħa, kontinwament tiġi timbena u tmur tiffaċċja l-problemi terġa'. Għalhekk Ġesu qalilna x-xirku kien jaf x'inhu jgħid. Inaqdu flimkien il-knejjes għalhekk qegħdin, ħalli toħroġ kelma ta' kuraġġ l-aħwa u aħna nkunu nistgħu nkomplu nimxu l qudiem mhux lura. Issa nixtieq li mmorru. Ħanaraw xi ħadd li tant toġob lill-Alla li saret xi ħaġa speċjali fih. Ġenesi 5. Mela li aħna nagħmlu l-warfare, li aħna nitolbu, li aħna niddikjaraw ħafna drabi nagħmluha u naraw huma tajbin ta' u hemm ħinhom. Imma mhumiex biżejjed. U nafu l-koll aħna li kemm il-darba, u daqs kemm li niddikjara, u daqs kemm li nitlob, u daqs kemm li x-xitan nkeċċieħ u narfaslu rasu, imma xorta għadni fis-sitwazzjoni. Ħanedilkom ejjew morru Ġenesi 5. Vers 19, hawnhekk qed jgħid nisel Adam sewwa. Ħan nitkellmu fuq xi ħadd li ma tantx nisimgħu fuqu. U vers 18 jedinna u ġaret dan nisel Adam sewwa wieħed wara l-ieħor. Kellu 162 sena meta wilet lil Henok. Enok, ħan nitkellmu fuq Enok. U wara li wilet lil Enok għex 800 sena oħra u wilet subin u bniet. U kienu l-jum kollha ta' li għex ġaret 980 u 60 sena u mbagħad miet, insomma, għax daka mhux li interessa lilna. U vers 21 jgħid u Enok kellu 65 sena meta wilet lil Metzula. U Henok kien jimxi Alla. Da kien jimxi Alla. U wara li wilet lil Metzula għex 300 sena oħra u wilet subin u bniet. U kienu l-jim kollha li għex Enok 365 sena għex, 365 years. U Enok kien jimxi sewwa ma' Alla u ma derx aktar għax ħadu Alla. Mela dan għex 365 years u Alla jbirek għex sewwa ma' Alla. Ma kienx hemm ġurnata li ma mexix sewwa ma' Alla, xi ġifieri sewwa ma' Alla. Fordi da xemx u xita ratu mhuwiex mal-tempu mhuwiex, kien jafda f'Alla u kien iħobb lil Alla u kien jafda f'Alla u jobdih. U x'ġara? Alla ħadu. Fittxewhom ma sabuħx. Li hija xi ħaġa li mhijiex komuni għax ma narawx iktar tal-Elelija li tela s-sema imma ħa lil da ma daqx il-mewt laħwa. U għaliex kienet daqshekk speċjali li dan għal-bnidem kien jimxi sewwa ma' Alla? Għax fi żmien u żmien id-diluvju, qabel id-diluvju. Ma kienx hemm nies min jimxi sewwa ma' Alla? Kollha kienu Alla jberrikhom min jagħmel l-iktar ħażen? Ma kienx hemm min jimxi sewwa ma' Alla? Da kien speċjali. U tant kien speċjali u oġbu lill-Alla li jagħmel xi ħaġa fenomenali miegħu. Dan ra riżultat fenomenali minn Alla għax kien jimxi ma' Alla, għax oġbu lill-Alla l-aħwa. Voldiri is-sugu tal-lum hija di li ejwa hemm ħin it-talb, ħin il-warfare, ħin id-dikjarar. Imma l-mulej taf xi rid li jint toġbu kontinwament. U number 1 hija l-fidi. ċarisma mingħajru ma nistgħux naġbuha. Voldiri jekk qegħdin out of faith. Ma jistax ikun li toġbu. Voldiri mhix ċajta li tex 365 years toġob lill-Alla ta'. Imma x'riżultat dak? Da ma rax il-mewt. U jalla aħna tant noġbu lill-Alla li ma narawx il-mewt. Fisem Ġesu Kristu jiġi Ġesu joħodna. U ma narawix il-mewt, grazzi mulej. Sewwa, imma il-mewt mhix mewt għala Ġesu wkoll taf f'Ġwanni 8:51. Ejjew immorru hemm, ħanarawha wkoll Ġwanni. Ġwanni 8 vers 51.
Ġesu qal, tassew nedilkom li min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. Voldiri qed jitkellem għall-eternità, glorja l-mulej, aħna maħniex ħammutu, ħajkonna ġisem glorious, ħammorru fej ma jkunx hemm dmuħ u niket u l-amart bħalma qalħuna waqt il-praise and worship, ħammorru fejn hemm Ġesu, fejn hemm il-ferħ, fejn hemm il-slim, fejn hemm dak kollu li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet. Sewwa, imma hawnhekk qed jgħid, apparti din il-ħajja, imma anke ma tarax mewt, għax tażel int f'din il-ħajja li tara l-mewt ta'. Għaliex taf tara l-mewt fir-relazzjonijiet tiegħek, taf tara l-mewt f'saħħtek, taf tara l-mewt fiċ-ċirkostanzi dak kollu li inti f'kollox tista' tara l-mewt għax inti tażilha. U għal dawk li ma jafux, Deuteromonju, all right, ħanaqraħħa ħalli inkunu ċari, Deuteromonju 30, ara kif fidejna qiegħda l-mewt, voldiri u l-ħajja. Noqogħdu attenti. Għaliex mhix ċajta. Volt kien jaf x'inhu meta dan Enok oġob lil Alla u ħeles il-mewt, aħna wkoll nistgħu neħilsuha minn issa il-mewt. Deuteromonju 30. Ara x'jgħid il-mulej. Vers 19. Insejjaħ illum is-sema u l-art b'xhieda kontrikom, taf xi ġifieri? Għax illum smajtu. Ma tistax tgħidli ma nafx. Hekk qed jgħidha. Mela llum qed insejjaħ is-sema u l-art b'xhieda kontrikom, il-ħajja u l-mewt li llum jien qed inqudiemkom il-barka u s-saħta daw voldiri il-barka u s-saħta. Għaliex? Għax is-saħta ġib il-mewt. U s-saħta hija fejn m'hemmx il-preżenza t'Alla. Il-barka min-naħa l-oħra ġib il-ħajja għax hemm il-preżenza t'Alla. Il-ġlida tagħna hi li inti żżomm il-preżenza t'Alla. Il-barka t'Alla f'ħajtek. Ħatgħix. Jekk inti ħatinsteħed ħatmut. Għax il-mewt tibda minn hawn. Ħajtek mejta, ħajtek misħuta, iġġib il-mewt. Min irid jgħix ħajja misħuta? U xi ħadd irid jgħid ħajja misħuta. Barra minn hawn f'isem Ġesu Kristu. Mela għażel il-ħajja qed jgħid Ġesu, il-mulej, Alla. Biex tgħix intu nislek, int tittażilha il-ħajja, mhix ġejja awtomatika. Kif? Billi tħobb lill-mulej Alla tiegħek u tisma' mill-kelma tiegħu. Torbot qalbek miegħu bħal medna fil-bidu. Qalbek torbota miegħu tijielu. Ejx din ħajtek. U torbot qalbek miegħu. Għax dini ħajtek u t-tul ta' jiemek li tamma l-art li Alla ħalef li għati għal il-missierek. L-Abram, l-Iżak u l-Ġakob. Voldiri Alla l-inna tana ħajja. U ħajja bl-abbundanza. Ħajja bil-kotra. Ħajja l-lum qed nidħlu fiha ftit. Imma din il-ħajja mhijiex awtomatika. Tittiġi jekk aħna noġbu lil Alla. U issa sa naraw l-affarijiet li ma joġbux il-Alla. U lek qegħdin f'ħajtek illum qed jgħidlek neħi. Għaliex dan Enok, dan l-istess Enok f'Ġuda, dan il-bniedem li kien jaf kif joġob lil Alla li Alla miraklu mill-kbar miegħu u ħadu miegħu bla ma miss il-mewt. Tista' tasal iżjed minn hemm. Ara x'qal, morru Ġuda. Fejn ġiet ipproklamata minn dan l-Apostlu fit-Testament il-Ġdid għalina il-Kristjani. Araw x'kien dan il-bniedem ħabbar. Mela, f'dan il-kapitlu hawnhekk qegħdin naraw twissija minn dan l-Apostlu fuq daw in-nies li jagħmlu l-ħażen. Kristjani, bil-kompromessi anki għallima kien hemm li jkunu qarrieqa, Kristjani li jagħmlu minn kollox Alla jbierek, Kristjani li jgħaddi kollox, Kristjani tali li drom jien u iva, u l-iva fil-mulej jifimni, u iva b'daqshekk xi nagħmel. Daw it-tip ta' Kristjani. All right, voldiri ara x'qal għal dawn in-nies. Kien għal dawn ukoll li Enok, dak il-bniedem li Alla ħadu, all right,
Is-seba' wieħed wara dam ħabbar u qal, ara, il-mulej ġej. Ġiġa kien qed iħabbar li l-mulej ġej, aħseb wara issa li wasanna at the end, fit-tmiem. Bl-eluf tal-anġli qaddisa tiegħu għalfej biex jagħmel ħaq minn kulħadd u jikkundanna l-ħżiena kollha għal kull xorta ta' ħażen li għamlu. Għalhekk għandek tkun imwieled mill-ġdid. Ħalli ma taqax taħt dawn il-kategoriji. Max biża. Meta jiġi l-mulej Ġesu, ħafna se jifirħu u ħafna se jirtodu. Maħna ħanifirħu fi aħna ħanifirħu glorja lilek, mulej. U fit-taxejja mulej Ġesu, illum qabel għada, alla volja tem ħafna x'namlu. Imma lekk idu nħaffun u minn hemm. Ħanaħdmu għal-mulej. Mela dan il-mulej ġej biex jagħmel ħaq minn kulħadd u jikkundanna l-ħżina kollha għal kull xorta ta' ħażen li jagħmlu. U għal kliem ibes kollu li qalu kontra tiegħu il-midibin żiena. Tinkwetawx l-aħwa. Dak il-kliem ibes ħażin li qed jgħidu kontrina. Kollu jridu jagħtu rendi kont lill-Alla tiegħu. Kollu. Kollu għalhekk hemm it-teżista snin għax iridu jeżżu żnienhom mhux ħażin fuq għad il-biċċa xogħol. Issa, ma dawn imma irridu joqogħdu attenti dawk li jgergru, li jisħtu xortihom, dawk li l-ħin kollu sejrin x'inhu jagħmel lid-demonju, x'dispressjoni għandi, xi dwejja għandi, daw irridu jagħtu rendi kont. Dawk li jiġru wara l-ġibdiet koroħ tagħhom, fommhom mimlit ftaħir, li jżellu bin-nies f'wiċċhom ħalli jiksbu xi ħaġa, l-ipokriti. L-ipokriti. Volti daw it-tip ta' nies se jiġu ġudikati. Ejjew noqogħdu attenti li dawn ma tkunx minn ħajja tagħna. L-aħwa illum qed nagħmlu rendi kont. Jekk qed hemm minn dawn l-affarijiet ġo fina, ejjew inqaċtuhom. Ħalli noġbu lill-Alla, għax inkella ma nkunux qed noġbu lill-Alla. Dak li qegħdin nistennew fil-ħajja tagħna ma narawx, nibqgħu ma narawx. U hekk nibqgħu ma narawx, ma nissaħħux u ħanitkissru u mbagħad ma nkunux ta' użu għall-mulej. Li wara kollox kienet l-iskop ta' twelid mill-ġdid. Ejja l-iskop ta' twelid mill-ġdid u dak li l-mulej Ġesu rrid inġibuh fix-xejn. Mhux hekk irid id-demonju u nkunu qegħdin impaxxuh. Issa, jekk namlu dan skont din il-kelma, all right, qegħdin noġbu l-Alla. Toġob lill-Alla anki fil-maltemp, iġib riżultat li għandek bżonn f'ħajtek. Ftakar li t-triq li għaddej minna bħalissa mhijiex id-destinazzjoni tiegħek. Hija ġast triq. Triq li jint għaddej minna, daqqa bil-maltemp u daqqa bil-bnazzi, imma d-destinazzjoni li l-mulej jrid hija bnazzi kompletament. Voldiri id-destinazzjoni. Aħna għandha tkun għajnejna fuq id-destinazzjoni, mhux fuq it-triq. It-triq ibsa. Imma xi kultant hekk għajnejna ma tibqax fuq id-destinazzjoni. Taf xi ġrilna? Naqu fiha it-triq. U nibqu hemm. U hemm min ma qamx. Dik il-ħasra, hemm min ma qamx. L-ebda mal-tempata ma tibqa' dejjem. Il-blazzi jrid jiġi xi darba. Issa, x'għandek bżonn f'ħajtek? Li għadek ma rajtx. Il-mulej qed jgħidlek oġobni bħal m'għamel Inok. U tara riżultati mill-aqwa bħal ma rawu. Imma x'jiġri meta aħna il-fidi tagħna ma tkunx daqshekk b'saħħitha u nkunu bħal dik il-mewġa li rajna f'Ġakbu. Li ma nistennew li naqlu xejn minn Alla jekk inkunu qegħdin hemm. Ejjew nagħmlu daqsxejn taħsib. Għaliex qiegħda f'din l-istat? Tista' tkun biża'? Tista' tkun biża'? Il għaliex id-demonju juża waħda mill-armi popolari tiegħu hija l-biża'. Hija l-biża' li żommok lura, li inti tistħi, li inti ma tagħmilx dak li Alla qed isejjaħlek għalih u li ħanedilkom hemm element ta' kburija fil-biża'. Għax inti m'intix qed tintelaq kompletament f'idej il-mulej.
inti qed tibża, qed tiżżomm xi ħaġa lura, qed iżżomm tiegħek kif taħseb int għax m'intix qed tafda fil-mulej. Allura hemm element ukoll ta' gburija. Imma l-ikbar gidba li jbeżżana biha tafu x'inhi l-aħwa. Li Alla mhux qed jisma'na. Li Alla mhux magħna fil-maltemp li qegħdin fiha. Ħafna drabi jekk ma noqgħodux attenti toħroġ minn fomna. Fejn int mulej? Qiegħed fina. Kif tittedilu? Ara l-Kristjan kif jaħseb ta' kif jaġixxi. Toħroġlok ta' imma x ma nkunx moħħni hemm. Għax li kieku ma toħroġlix. Qiegħed fina. Kif tgħidlu fejn int mulej? Imma il-moment li aħna deboli, vulnerabbli, id-demonju dak li jagħmel. Għalhekk hemm bżonn li nissaħħu u din il-kelma tibqa' f'qalbna lej u narek tedinna. Din il-kelma ma titlaqqat f'Ġoxwa minn qudiemek la lej immedita fuq għalej u nar kula għax hekk hemm bżonn biex inti tibqa' sħiħ. Inkella jkaxkrak id-demonju għax il-moment li tiftaħ l-kelma, il-moment li fid-debbolezza tiegħek u fid-dwejjaq, fl-attakki tiegħek tfittex il-mulej. Ma jistaqat ikun li ma jtikx kelma li ħaterfek. Tfittxu u jtik. Int ma qastobsor għax ma jkollokx abtit mur tfittxu f'dak id-dwejjaq li tkun fih. Għax żgur għax hekk jibda jagħmellek ix-xita inti ma tħares lej il-problema li jġiblek u ma tħares lej dak li jista' jsolvijilek. Meta inti tmur ħaġa l-iskantament il-bibin li jinfetħu. Għax hija ħajja. Hija ħajja. Mela hemmhekk qegħdin naraw li ma naqux fiha. U jekk inti llum qed tħossok l-aħwa, qed tħossok li Alla mhux miegħek. Li forsi qed tħossok muġuħ għax Alla ma semakx. Jew qed tiddubi tal-kelma mhux vera. Għax meta inti ma tarax ċertu affarijiet. Tibda tgħid imma di vera. Imma daw lin-nies li qegħdin jaraw u jgħidu li fiqu minn għandhom dak il-miraklu, fiqu minn dak il-marda, li għandhom dik ir-relazzjoni, sabu s-sieħeb tal-ħajja tagħhom li xtaqu, għandhom dak il-ġob li xtaqu, tibda tisma' affarijiet tal-għaġib xi kultant kif jaħdem il-mulej. Imma għalija mhux għax mhux qed taħdem. Għaliex, u taqbad tiddubita mill-kelma. Jekk jiġru dan u minn hemm għaliex għax ara x'qalinna l-mulej. Ejju mmorru Ġoxwa. U di iktbuha f'qalbkom l-aħwa biex jekk jattakka bija u jakera ma tibda tħossok li l-mulej mhux qiegħed hemm u li ħafna drabi tiġri. Oraj, imma ejjew daw inniżluhom f'qalbna. Ġoxwa 1. Il għaliex ma nħallux id-demonju jitfadel l-ikraħ fuq il-mulej. Tħalluhx li lilkom l-uliet iġalna naħsbu li l-missier li tant ħabna telaqna b'xi mument. Qatt ma jista' jkun, qatt. Mela Ġoxwa. Verse 5. Ħadd ma jaqaflek kemm iddum ħaj. Halleluja. Bħalma kont ma' Mosè hekk inkun miegħek. Ma nħallikx, ma nitilqekx. Dik hija weda. Żommuha, hija weda. Għaddej minn tixi għaddej. Hemm qiegħda. Verse 9. Mhux dan il-kman tiegħi għamel il-ħila u qawwi qalbek. Tibżax u titħawwaġġ. Għax il-mulej Alla tiegħek ikun miegħek kull fejn tmur. Kull fejn tmur. Ix'inhi l-battalja. Jgħidu kemm jgħidu kontrik. Jgħidu gideb kemm jikdbu kontrik. Il-mulej qiegħed miegħek kull fejn tmur. Voldiri qatt u qatt mhux se jitilqek. Hija gidba ħoxna tad-demonju li jgħidlek Alla mhux qiegħed hemm. Voldiri hekk qed tħossok hemm, jew hekk qed tiddubita mill-kelma tiegħu. Ħejlu int giddieb. U għejdilu bil-qalb ukoll. Mela dik waħda Ġesu għalinna kemm il-darba jiena magħkom dejjem. Matthew 28:20. Imma ħanorikom oħra f'Sofonija. Il għaliex inħobb nafas fuq il-kelma tal-Alla meta nkun qed ngħaddi l-kelma. Il għaliex intom ma tidux tisimgħu l-kelma tiegħi, intom tidu tisimgħu dak li jgħid Alla. Sewwa, mela f'Sofonija Żefinaħ qiegħda di qiegħda qabel nibdew it-Testament il-ġdid, qabel Ħagaj.
Ara x'kelma qal il-mulej. Vers 17. Voldiri araw kif il-preżenza talla tikkalmana. U għalhekk id-demonju jipprova jikdeb u jgħid li il-preżenza talla mhux qiegħda magħna. Meta aħna nkunu għaddejjin minn xi battalja, għaliex? Jipprova jitfal kundanna li aħna qed ngħaddu minn dik il-battalja għax qed jippanixxjana l-mulej. Mhux hekk. Għaddejjin mill-battalja. L-ewwel nett jista' jkun li aħna ftaħna xi bib number 1. Jista' jkun xi attakk mid-demonju wkoll. Id-dinja, aħna, ħaddieħor, kollox jista' jkun, anke ħaddieħor jista' jġibilna l-inkwiet. Voldiri, imma l-preżenza tagħna tibqa' hemm. Dejjem. Mela vers 17, il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok. Gwerrier li salvak. Għaddej minn xi xinti għaddej. Minħabba fik jitenna bena kbir. Fimħabtu jġeddek. Jinfex minħabba fik fajjat ta' feraħ. Timmaġina l-Alla jajjat, jifraħ. Meta jarak sot, meta jarak irbaħta dik il-ġlida minħabba fik jajjat bil-feraħ. Jgħid tara x'tifel għandi, jgħid tara x'tifel għandi. Halleluja. Palli kieku f'jum ta' festa, ara x'jgħid, il-ħsara nwarrab minnek, għax blajb tiegħek ma tibqax mobbija. Ara, issa, jiena nagħmel erda dakinhar minn kull min jaħrek. X'inhu ġej kontrik? Għaw għandek weda lil-mulej se jirranġom mal-frisk. Halleluja. Nagħmel erda minnu dak li qed jaħrek. Unsalva l-dawk li jotru. Hekk qed totor. Hekk qed tħossok imtaqla. Il-mulej qed jgħidlek ansalvak dal-waqt taqtax qalbek. Dal-waqt ibqem. Oġobni bil-fidi u tara kif insalvak. U nerġa' nsejjaħ lejja l-imkeċċija. Inqedhom għat-tifħir, nagħmililhom isem fl-art kollha u nreġġaħħom għalli kienu. Mela jekk inti għaddej minn xi ħaġa, għandha tmiem. Ħajreġġek għalli kont il-mulej. Dak huwa l-mulej qaddis tagħna, il-milja tagħna. Imma ejja ma ninsewx. Ejja ma ninsewx. X'iktar, mela jekk aħna kenna l-biża neħejnija għax nafu li Alla magħna. U l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu x'inhu jagħmel fina? Qiegħed hemm biex jgħinna nitolbu appart il-qawwa li għandna. Imma qiegħed hemm biex jgħinna nitolbu it-talb li daħħalna quddiem it-tron talla li l-kelma talla tgħid jitla bħal inċensi fuq ġol ġenna jibdu jxommu riħa fuq. Dil-ġimgħa kont qed nisma' testimonjanza fuq it-television ta' wieħed ma nafx smajtuh fuq il-Gott TV li daq il-ġenna dan miet u tela l-ġenna u l-mulejra ġabatu lura. Xi ħadd saqsih. It-talb x'effett jagħmel fil-ġenna bħalma jgħidu għax jitla bħal inċensi fuq. Iva għallhom it-talb riħa tfuq fil-ġenna tat-talb li jibda tila mill-qaddisin. It-talb li nitolbu aħna fil-ġenna bħal fwarti fuq. Voldiri kif int ma titlobx. Meta taf xi sarraf dan fil-ġenna? Jilqu l-mulej bħal warti fuq. Jitaxxaq bih u jisima. Qatt id-dubi tal-talb tiegħek mhux qed jinstema'. Sewwa, mela dik oħra l-Ispirtu Santu u imma xi ħaġa oħra dal-waqt nagħlqu li l-Ispirtu Santu jgħinek u jurik biex ma tidnibx. Mela id-dnub isir għax irridu u għax li l-Ispirtu Santu nedlu waqotem. Għaliex? Għax versejt, Rumani 8 vers 8 jgħid, dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistux joġbu lill-Alla. Aħna qed nitkellmu kif toġob lill-Alla. Mela dawk li jgħixu skont il-ġisem xi ġifieri? Dak li d-dinja tagħtihom u jieħdu pjaċir bih. Dawk li jaqgħu fil-karnalità, dawk li ma jamxux fl-ispirtu, dawk li ma jamxux dak li jrid Alla. Dak ma jistux joġbu lill-Alla u ara xi tgħid. Ħalli nagħlqu.
Ara xi tgħid għalikom li forsi għadkom intomx konvinti li jekk tmissu mad-dinja, jekk qegħdin parti minnkom fid-dinja, m'intix qed toġob lill-Alla u la m'intix qed toġob lill-Alla tistenna xejn minn Alla. Għax Alla jrid li inti toġbu. Jekk ma toġbux, taf xi tkun ħanaqraw għas-Sara. Ejja mmorru l-ewwel Tessalonkin 4. U jekk ma noġbux lill-Alla, aħseb wara kemm ħanaqduh, aħseb wara kemm se nkunu effettivi, aħseb wara kemm ħanaraw dak li rridu naraw f'ħajjitna u iktar kemm se nresqu l-ħadd ieħor leh. Iktar u iktar kemm se nkabbru s-saltna tiegħu. U nġibu dak kollu li miet għalih nġibuh fix-xejn. L-ewwel Tessalonkin 4. Mill-1 sa 5. Il-ħajja li jrid Alla. Fl-aħħar ħuti, intom tallimtu minn għandna kif għandkom timxu biex toġbu lill-Alla. Mela llum qegħdin naraw kif noġbu lill-Alla. Kif ta' bil-ħaq qegħdin iġġibu ruħkom. Aħna f'Sidna Ġesu nitolbukom u nħeġġukom biex tagħmlu xi ħaġa iżjed. Tafu x'talim tajnikom permezz ta' Sidna Ġesu. Dan irid Alla minnkom il-qdusija tagħkom. Setting apart. Għalih. Ħallik mid-dinja. Tippruvax tieħu ftit mid-dinja. Dak kollu tlellix li ma nix nambu. U wis iktar ma noġbux lill-Alla bih. Issa, qed jgħidilna x'inhi li titbedu miż-żina. Li hija problema mill-gbarnet. Kenna pritka dil-ġimgħa wkoll fuq hekk. Il-mulej qed jitkellem. U li kull wieħed minnkom iżomm lil ġismu fil-qdusija u l-ġieħ u ma jħallix il-passjoni telbu bħal pagani li ma jarfux lill-Alla. Mela jekk aħna nnasem mill-affarijiet tad-dinja taf x'aħna. Pagani. Mela niġu ngħidu li aħna Kristjani. Noqogħdu attenti li ma nagħmlux iżjed skandli. Għax inkella ma jkunux iridu dak li għandna aħna. X'jambuh? Il-faċċolità u l-ipokrisija huma l-iktar affarijiet koroħ. Aħjar kiesaħ jew biqret, għax għal kiesaħ xi darba hemm tama, kiesaħ jew skun, għax għal kiesaħ hemm xi darba tama li jsir skun, imma l-biret jibqa' hemm ma jasal imkien la hemm u laqqas law. James 4, ġakbu 4. James 4. Isimgħu din iktar ibsa. Nies adulteri. Adulteri ma tfissirx għax qed naqilbu għal ir-raġel jew il-mara. Qatt li kien hemm minnhom ukoll. Imma għaliex? Ma tafux li l-ħbiberija mad-dinja hija l-għadu ta' Alla? Għadu ta' Alla ta'. Għalhekk adulteri għax int qed taqlibilu mal-għadu tiegħu. Kif tista' toġob lill-Alla? Jekk qed jgħidlek li hija għadu tiegħu. U meta qed ngħid il-biberija mad-dinja x'inhi? Għadek tara l-istess films. Għadek tilbes bħalma kont. Għadek tmur l-istess postijiet li kont tmur. Tiffrekwenta l-istess nies li kont tiffrekwenta. Għadek tikdeb. Għax tgħid u iwa jifhimni jew kellha dik gidba żgħira. Għadek ma tagħmilx li qed jgħidlek għadu mhux sit il-mulej tiegħek. Tgħid li hu tiegħek u sit tiegħek u tagħmel li trid. Għadek li taħseb int u tgħidli x'mod ieħor u noqgħod nażel il-kelma di tajba lija u di mhux ma toċċa lija. Dawn huma l-affarijiet li huma għadu ta' Alla. Affarijiet li Kristjani kontinwament imissu bidejhom dal-affarijiet. Isimgħu iktar. Ma tafux li l-biberija mad-dinja qiegħdu tagħla min mela jrid isir ħabib tad-dinja huwa l-għadu tagħha.
m'hemmx fejn tmur. U din hija għallum għax nemmen li ħafna drabi qrajnija, imma jekk għadna hemm, illum stop. Għax qegħdin fi żmien li rridu nkunu b'saħħitna fil-mulej. U jekk aħna m'għandniex sa nkunu b'saħħitna, se jirkibna l-ħażin. Hemm barra hemm ħafna ħażen li qed jipprova jirkeb il dawk li huma Alla. Iridu jalqunna ħalqna, jridu jġibu liġijiet moralità baxxa, anzi mingħajr moralità ta' xejn, bla valuri ta' xejn, jekk ma nkunux b'saħħitna, ħanaqqu għal din in-nażba l-aħwa. Mela ejja nneħħu dak kollu li hu tad-dinja u nagħmlu dak li hu tal-Alla biss, ħalli nirfsu fuq dak li hu tad-dinja. Iktar minn hekk, taħsbu għal xejn l-Iskrittura tgħid l-Ispirtu li jammar fina iħobb bimħabba ajjura. Taf li l-Ispirtu Santu jajra lina. Ajjura lina, iridna liħ. Mela inti kif titmu tħaltu mad-dinja? Kif titċabsu mad-dinja? U jagħti grazzja akbar minn hekk, għalhekk l-Iskrittura tgħid li Alla jiqaf lil gburi u jagħti grazzja lill-lumli. U lumli taf minnu dak li jgħidlu għaw jien mulej. Għamel bija dak li trid. Dak huwa il-bniedem b'saħħtu. Mhux dak li hu gburi jaħseb li hu xi ħaġa u li tiegħu tajjeb u jibqa' jgħid li hu tajjeb u laqqas jaf li hu fil-gburija x'imbagħad hekk issibhom dawn in-nies. Jgħidlek xi gburija jien u le. Da żgur, mhux hekk. U l-lum li jaqqasuwa, bħalma smajna kif tabba, dak id-dudu li tħalli, taf, jafġek, mux dak, li jiena ngħid mulej ikun minni skont kemtek. Bħalma qalet Marija. U ġabet inna s-Salvatur. Meta hi ċediet għall-Ispirtu Santu, x'ġabet is-Salvatur tad-dinja. U meta aħna inċedu, min jaf il-mulej sa jagħmel bina. Alleluja. Mela laħwa. Tal-aħħar. Il-fidi norwilu l-mulej mhux meta nkunu għaddejjin mit-tajjeb, meta nkunu għaddejjin mis-slim ta' għu kemm aħna nafdaw il-mulej. Fis-sofferenza torijielu l-fidi. Voldiri tiddejjaqx għalhekk għalinna ifirħu. Għax meta qed issofri il-mulej ħatoreħ kemm tafda fih. U tkun qed toġbu u jiftaħlek il-bib għal dak li inti tittara. U inti tissaħħaħ u s-saħħaħ il-ħadd ieħor. U tikber is-saltna tal-Alla. U tkun magħmula rida tiegħu. Dak li hemm fis-sema tkun magħmula fl-art, alleluja. Dan it-tip ta' Kristjani rridu aħna. Dan it-tip ta' Kristjani rridu nkunu aħna. U llum Matthew jekk tista'. Oh, l-praise and worship team, please. Illum, jekk ma naqtux qalbna, laħwa Galatin 6 vers 9 tgħid, jekk ma naqtux qalbna, naħsdu fi żmienu. Tista' tkun qed iddur mal-istess muntanja. U tgħid imma jien se nibqa' ndur u ma narax, ndur mal-istess muntanja. Maħniex qegħdin biex nibqgħu nduru mal-istess muntanja. Imma taf li meta qed nduru mal-istess muntanja, il-fidi tagħna qed tikber. Inti m'intix qed tinduna, imma l-fidi tiegħek qed tikber. U fl-aħħar se tasal quċċata. Halleluja, grazzi mulej. Il-frustrazzjoni hija l-fidi. Tiddejjaqx li inti tkun frustrat, laqqas, għax il-frustrazzjoni qed turik li jint qed tipprova ma ċedix. Kieku ċedi m'hemmx frustrazzjoni għax ċedejt. Il-ġismek paxxejtu. Imma l-frustrazzjoni hija li inti ma tridx taqa' għal dak li qed jiġi kontrik u qed tħossok frustrat. Għax tixtieq tagħmel xi ħaġa u m'intix tagħmilha. Tixtieq toġob lill-Alla ibsa kemm jibsa u qed jirnexxilek. Imma hemm ċertu frustrazzjoni għax il-ġisem mhix jieħu pjaċir. Imma dik hija fidi u qed toġob lill-Alla. Għamlu il-qalb jien irbaħt lid-dinja. John 16:33, halleluja.
ħafna mit-trials u challenges li ngħaddu minnhom jistgħu jkunu bħal medna aħna, jew ġabhom xi ħadd ieħor jew id-demonju. Imma il-mulej jgħid li jaħdem id fit ma' dawk li jħobbuh. U kollox jasal għal ġittana. Mela, u x'inhu l-iżball li forsi għaddej minnu, il-background li ġejt minnu, li forsi titteħles minnu. Qed idejqek, taqlek. Il-mulej qed jgħidlek fittixni. Taf għalfejn, għassa jgħidlek xi ħaġa biex jeħilsek minna. U ma jfissirx li kif qal l-loħt l-oħra, jew il-dak, jew il-liħor sejjet lilek, għalhekk ir-relazzjoni mal-mulej importanti, għax jitik eżatt dak li għandek bżonn. Mela fitxu. Ħajjgħidlek żgur kif se toġbu u jekk timxi fuq dak il-passi, joħorġok minn dak li qiegħed fih u jtellek fil-quċċata bħal marajna. U jippreparak bħala soldat, alright, għal daw iż-żminijiet. F'dawn iż-żminijiet ta' dlam il-mulej soldati armati jrid. Għalhekk qed jingħaddu minn ċertu affarijiet bi-preparazzjoni għal dak li hemm lest. Ir-revival li tant qed ngħidu biha u li ġejja. Qegħdin fiha ċoe. Imma se tissir fil-Knisja l-ewwel. Fil-Knisja. Mela. Qabel nagħlaq nixtieq ħolma żgħira, ma rridx ninsiha, u nitolbu. Jiena ma tantx noħlom. Fil-vera sens tal-kelma ma noħlomx. U din il-ġimgħa il-mulej tani żewġ ħolmiet. Waħda wara l-oħra. U illum ħassejt li għandi naqsamhom magħkom biex niġbor dak li jgħid. Mela f'waħda minnhom noħlom li qed nara figura kbira qudiemi ta' xi tmien piedi. U qed taqqalni, qed tiddejjaqni, qed inħossni m'iniex komda f'din il-preżenza u qed nirreżistiha. Ma rridix, qed nipprova nagħmel xi ħaġa biex nitlaq minn qudiema. U hi qed tirreżistini. Dik id-daħqa li ngħidu aħna ċinika hekk, dik id-daħqa int qed tipprova telibni bħal speċi. U qomt. U l-Marju għatlu, mamma mija, kemm jien imtaqla xi dwejjaq. X'kienet dil-ħol mamma, kemm mikera. U għam il-ġurnata mdejqa, nipprova nneħħiha jirbjuk, dit inkissira di m'għandix parti minn ħajti. L-għada, kelli ħal-moħra. U di darba kienet qed narani miexja f'din il-ħolma, probabbli konna ġejjinaw, ma kienx ċara, ma naf li sejra x'imkien. U on the wayside, bdejt nara kodba bħal Bibli tal-mulej, jew xi ktieb Kristjan, mitfuwin fit-toroq. U iktar ma neqreb lejn destinazzjoni, iktar kullimkien mal-art. Tant li jienu miexja, betu naffet naddi fuqhom. Dawn il-kodba, naddi minn fuqhom, fuq il-Bibli. U fl-aħħar wasalt f'din id-destinazzjoni. Wasalt. U kif wasalt, ħalqi mimli talb, nitlob, naf li kont qed nitlob, niġi f'preżenza oħra d-darba. U kif wasalt, din il-preżenza kbira wkoll kienet ta' xi tmien piedi, wiċċu ma rajtux. Ma mort niġri, naf li kont komda din id-darba, ma kienx qed jirreżistini, u malli ntfajt fil-fideħ l-ħwa. Inħoss dik it-tanniqa. Imbagħad ħetlu għaw posti. U x'inettilu l-mulmaru, għalli dak il-mulej kien, għetlu kien, dik it-tanniqa speċjali l-ħwa kienet bil-forsi għaw, imma t-tanniqa li ħassejt id-destinazzjoni li qed ngħidilkom hija hu. X'differenza, l-ewwel urini rajt dik ir-reżistenza, ma il-mulej ma ta' kissirta għalli dik mhix tiegħek. Kisser, mhix tiegħek, u mbattani oħra x'inhi tiegħu. In his arms, halleluja. U tafu kif li jienu miexja l-ewwel biftit il-kodba. U mbagħad nimxi fuqhom. Standing on the word. Jekk tibqa' timxi fuq il-kelma, id-destinazzjoni huma jdeħ. Halleluja.
dawk it-tannieqa tiswa mitqlu deb. Nafx qed ngħidilkom għaliex it made my day. U peress li jiena ma noħlomx, dik kienet xi ħaġa li jridni naqsamha magħkom. U għamlu l-kuraġġ, il-kelma tal-Alla hija ħajja, il-kelma hija ta' min joqgħod fuq għal-aħwa. Għalhekk ejja nbaxxu rasna. Glorja lilek mulej. Jekk inti maffeċ illum, taqtax qalbek. Din hija kelma biex lilek issaħħek. Jekk inti frustrat bħal medna hemm it-tama. Għax jiġifieri li inti qiegħed fil-fidi. Qed tiġġieled biex ma taqax. Defeated, forsi ċedejt. Il-mulej ħanin qed jgħidlek ejja ħansaħħek. Idejja miftuħin għalik, taqtax qalbek. Biret mimli dubji. Tibżax. Il-kelma tal-lum saħħitek. Għax nafu li hija gidba li inti tiddubita mill-kelma li inti tibża lil-mulej mhux qiegħed hemm. Hija gidba mid-demonju. Taf għaliex? Għax irid ibedek minn dak li tant ħabbek. Hija gidba. L-aħwa. Wara l-kelma tal-lum. L-ewwel nett, dawk li ġew l-ewwel darba għadhom hawnhekk. Ollu jdejkom ħanarawna waħda u hemmhekk, thank God. Thank God. Illum il-mulej qed jgħidilkom għandi ħajja u ħajja bil-kotra lik. Ħajja bl-abbundanza lik. Jekk inti sempliċiment tgħidli iva. U nixtieq nistidinkom kollha biex l-ewwel nett inqumu kollha bil-wieqfa. U b'sempliċiment talba mill-qalb il-mulej jaf idawwar ħajtek mill-lej għan-nar. Daqshekk taf għaliex? Għax meta inti ttieħ ħajtek isir miraklu fik. L-ewwel miraklu li jsir fik huwa l-lejla. Għax ġej jgħix ġo fik, ġejja qawwa tgħix ġo fik. All right, dak li kien jispiċċa mar u int kreazzjoni ġdida. Alleluja. Għalhekk ejjew nedu nittalba flimkien intom li qegħdin l-ewwel darba b'mod speċjali, irridkom tgħiduha warajja, tinstemaw il-koll. Tinstemaw u tgħiduha minn qalbkom. L-oħrajn il-koll neduha flimkien. Illum hija check-up u nerġu nagħmluha. Inġedduha. Missier Qaddis, grazzi. Li tħobbni daqstant li llum qedhaw. Nirċievi l-imħabba tiegħek. U jien nirringrazzjak li tajtni l-ikbar rigal li qatt stajt tajtni mulej. Li Ġesu. Grazzi Ġesu li jint bit-talija fuq is-salib. Illum jiena qed naraf li jiena midneb. Illum qed naraf li ma nistax ngħaddi mingħajrek. Illum qed naraf li ma nistax insalva jekk ma tkunx int. Għalhekk mulej Ġesu, nirringrazzjak li miet talija xerrid demmek fuq is-salib. U llum jiena ngħidlek, irridek mulej Ġesu, nipproklamak is-Sid u s-Salvatur tiegħi. Grazzi Ġesu li inti mit-talija ħadd li dnubieti kollha. U llum nagħmel parti mill-familja tal-Alla. Spiritu Santu, nitolbok tiġi fija biex inżomm il-bot
meta x-xitan jiġi biex jipprova jwaqqani. Fisem il-Mulej Ġesu nibqa' b'saħħti għax jiena nħobbok Mulej u naf li ma titlaqni qatt. Illum hija paġna ġdida f'ħajti. Halleluja, jiena salv. Niġħad lix-xitan u dak kollu li hu tiegħu. U ta' dan nirringrazzjak Mulej. Li int mit-talija u millum il-qudiem jiena rrid ngħix għalik. Mulej Ġesu, ejja ammar fuq it-tron ta' qalbi. U jien nirringrazzjak għall-glorja tal-Missier. Amen. Halleluja. Dawk kollha. Halleluja. Nixtieqkom tiġu naqra quddiem, please, li qegħdin hawnhekk għall-ewwel darba, ħanitkellem naqra magħkom u dawk li għandhom bżonn it-tal.